dan huwa proġett ta' 37 solar. Ġifieri fej illum hemm l-ITS irid jitlaq torri ta' 37 solar li essenzjalment huwa 14 solar iżjed mit-torri li hemm bħalissa f'Portomaso, it-torri ta' Portomaso. Ma' ġembu se jkun hemm binja oħra kbira ħafna li hija lukanda illi titla sa 19 solar, illi kważi daqs il-Portomaso waħedha, illi se jkun fiha 455 kamra bej wieħed u ftit iktar minn 450 kamra. Ġifieri hawn qed nitkellmu fuq proġett enormi għal spazju li mhux maħsub għal dan il-proġett kbir kollu. Issa in-nies f'dawn l-inħawi joqogħdu qrib ħafna. Dal-proġett ġie qisu fuq l-għadba ta' dawn in-nies. U għal daqstant dan huwa proġett li se jħarbat il-ħajja ta' dawn in-nies kompletament, se jħarbathom. Se jħarbat il-ħajja wkoll ta' dawk kollha li jgħixu fl-inħawi ta' nies ta' Pembroke, ta' nies ta' Swieqi, ta' San Ġiljan, anki ta' San Ġwan għax ħafna karozzi issa ħajjippruvaw jgħaddu minn hemmhekk. Għax din hawnhekk hija żona magħluqa, ġa żona mimlija binjiet, mimlija stabbilimenti, mimlija residenzi. Allora mhux m'hemmx daqshekk, m'hemmx bżejjed post għal dan l-iżvilupp kollu, għal daw il-binjiet kollha. Ġifieri l-iżviluppaturi stess qed jikkalkulaw li se jkun hawn 7,500 karozza iżjed fit-toroq meta jkun tlesta dal-proġett. Imma dal-proġett se jġib ukoll ħafna tniġġis tal-arja, se jaffettwa ħafna l-tfal tagħna għax l-arja se titniġġes biktar karozzi, naturalment se jkun hemm ħafna iżjed nies fit-triq, se jkun hemm ħafna iżjed tniġġis fl-arja u dan se jaffettwa ħażin ħafna lil kulħadd. Aħna għalhekk ma naqblux. Aħna bħala residenti ta' dawn l-inħawi kollha, għalhekk ma naqblux ma' dan il-proġett. U kif tistgħu taraw ukoll jidher Paċeville letteralment dieħel ġo Pembroke. Paċeville dieħel bil-istorbju tiegħu, bil-ġen tiegħu, b'dak kollu li jġib miegħu, dieħel ġo dawn l-inħawi li qatt ma kienu ppjanati biex jilqgħu dat tip ta' attività. Noqgħod Pembroke sibt iktar żewġ affarijiet importanti għas-saħħa t-tfal tiegħi. Tranquillità, jien għandi tifel li bagħti bl-Asperger's, l-Autism Spectrum, u ktar arja nadifa għat-tifel tiegħi ieħor li huwa asmatiku. Bħal-tfal tiegħi hawn ħafna, anke Pembroke u anke tal-madwar. Patching plant li huwa impjant tal-konkrit out of the question. Kif nistgħu ngħixu b'impjant tal-konkrit il-ħin kollu ma' wiċċna. Nindifnu ħajjin għax hekk ġejja fil-veru sens tal-kelma, mitfuna ħajjin. Ma nistgħux naċċettaw dawn l-affarijiet. Ma nistgħux lanqas nimmarkaw post. Nagħmlu ħtana u ngħidu dak huwa tagħna u ħadimni kif irrid jien u kif jogħġobni. U residenti. Ħsibt fina jew ma neżistux aħna. Ħarist l-iktar l-isfel fejn bħal fejn uqgħod jiena mitfuna m'isfel diġà. Ħarist lejn il-blokok tagħna u għad daw ħanitfinhom. Lewx, ma naħsibx, imma aħna interessana. U aħna nipprotestaw 16 ta' Mejju, fis-6 ħankunu hemm.